Il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni fit-tul u s-settur tal-gaming huwa xempju ta' dan għaliex il-Partit Nazzjonalista kien dak li ħoloq dan is-settur f'pajjiżna. Iktenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li wettaq fil-firam tal-Ament Sigma fl-MFCC f'Taqali. Huwa ta' sodisfazzjon kbir illi llum fl-2022 niġi event ta' dan il-kalibru li tiġbor u tattira iktar minn 25,000 ruħ. Immaġina ħafna minnhom huma barranin biex ma jgħidlekx kollha li jiġu f'Malta, kollhom bżonn hotel, kollhom bżonn taxi, kollhom bżonn fejn jiklu, imma jiġu hawnhekk biex jinteraktjaw f'networking system biex anke jagħmlu n-negozju f'pajjiżna. U allura Malta qiegħda tgawdi llum u għadha tgawdi llum fil-qasam tal-gaming fost oħrajn minn dan it-tip ta' fieri. Settur tal-gaming illi ħolqu Partit Nazzjonalista. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista wera din il-viżjoni anki fl-aħħar xhur fejn propona li jinħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda. Il-futur aħna nemnu illi jista' jkun illum. Il-futur ma jistenniex. Pajjiżi oħrajn illi bdew warajna llum qegħdin ukoll avvanzati bħalna jew iktar minna. Jien nemmen illi hekk nibqgħu naħdmu imma nibqgħu wkoll mhux noħolmu biss, imma naħdmu f'direzzjoni ta' reputazzjoni tajba l-pajjiż, dan il-pajjiż permezz dawn is-setturi oħrajn li aħna nemmnu fihom u nistgħu niżviluppaw, nistgħu nimxu ħafna iktar il qudiem. Il-fiera ta' Sigma għaddejja sal-ġimgħa li ġej fiha jipparteċipaw il-fuq minn 25,000 persuna bil-konferenza ratqat ta' kelliema internazzjonali tal-ogħla livell u servit biex is-settur jissaħħaħ permezz ta' networking bejn kumpaniji li jinsabu Malta u anki lil fost il-personalitajiet li l-kap tal-Partit Nazzjonalista ltaqa' magħhom kien hemm ukoll l-ekstilla tal-futbol Roberto Carlos flimkien ma' Bernard Grech għal din iż-żjara kien hemm id-deputati Ivan J. Bartolo, Jerome Caruana Cilja u Bernice Bonello.